Iċ-ċifri tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika juru li f'Ottubru li għadda l-impjiegi full-time żdiedu b'6.1% meta mqabbel m'Ottubru tas-sena li għaddiet. Dan ifisser li sal-aħħar ta' Ottubru il-ħaddiema fis-suq tax-xogħol f'pajjiżna laħqu kważi 211,000 ruħ. Skont ċifri provduti mill-Aġenzija Jobs Plus, jirriżulta li bejn Ottubru tal-2017 u Ottubru li għadda l-impjiegi fis-settur privat żdiedu b'10,873 ruħ. Iċ-ċifri juru li l-ħaddiema fis-settur privat tilgħu għal 161,663 filwaqt li fis-settur pubbliku kien hemm ftit iktar minn 47,500 ħaddiem. L-NSO jgħid li l-ħaddiema li jaħdmu għal rashom komplew jiżdiedu tant li f'dan il-perjodu żdiedu b'xejn anqas minn 1,431. L-istatistika turi wkoll li waqt li s-suq tax-xogħol kellu żieda totali ta' aktar minn 12,000 impjieg, fl-istess waqt il-persuni jirreġistraw għax-xogħol naqsu b'529. Joħroġ ukoll li s-suq tax-xogħol kellu wkoll żieda ta' ħaddiema reġistrati b'xogħol part-time. Mir-rekords amministrattivi joħroġ li bejn Ottubru tal-2017 u Ottubru li għadda kien hemm ftit iktar minn 28,000 ruħ li kellhom impjieg full-time u ieħor part-time, waqt li 35,000 oħra kellhom part-time biss bħala x-xogħol regolari tagħhom. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.